Brillanti single. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Tħabbret il-mowt tal-eks sindku ta' Birzebbuġa Joe Farrugia jew Irriki kif kien magħruf minn bosta għal snin twal u kien sindku tal-lokalità sa mill-ħolqien tal-kunsilli sakemm fl-2021 iddeċieda li kien wasal iż-żmien biex iċċedi postu u f'Settembru ta' dik is-sena ħalla fidejn is-sindku preżenti Scott Camilleri. One News kellem ma' Camilleri li serva għal sentej bħala viċi sindku taħt Irriki u rawmu għal din il-kariga. Persuni dejjem jiggwida kif l-aħjar possibbli, persuna li benna l-Birzebbuġa bil-formazzjoni tal-Kunsilli, ġifieri dal-bniedem għad imur fl-istorja bħala l-persuna li formalizza l-Birzebbuġa li nafullhom il-ġurnata. Semma wkoll il-ħidma li għamel fis-snin twal bħala sindku. Irriki għadda minn esperjenzi varji fil-lokalità tagħna, ġifieri tittara li dan f'25 sena li għamel sindku esperjenza ġlidiet kbar fejn jitlu l-industrija fil-lokalità tagħna. U irnexxielu jibni mill-ġdid il-lokalità u dejjem jinnegozja mill-aħjar possibbli dejjem mal-ġid tar-residenti u naħseb li xi ħaġa li ta' min jammira u ta' kulħadd għandu jimxi fuq il-passi tiegħu. Camilleri semma parir li kien jgħaddilu Irriki ta' kuljum. Tratta l-kulħadd l-istess. Dija kien jesiġi fuq minn filosofija laċija, tarax wiċċuħ politiċi, ma tarax kulħadd huwa Birzebbuġjan, kulħadd għandu l-istorja tiegħu, tarmel ħadd u ġibel kulħadd miegħek u naħseb dik hija l-aħjar strateġija li qatt tista' tuża kemm fil-kunsill imma wkoll fuq kwalunkwe post tax-xogħol. Joey jew Irriki kienu kol preżenti għat-tneddija tal-pjan ta' riġenazzjoni tax-xatt ta' Birzebbuġa mill-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-jiem ilu. Din żgur kienet ħolma tiegħu li issa se tkun qed issir realtà. Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista selmu il-memorja tal-eks sindku ta' Birzebbuġa.